Marokkina li f'April li għadda sarela abort kontra rrida tagħha fis-swieqi xedet fil-qorti fejn tat il-verżjoni tagħha tax-ġara. Jirriżulta li s-sieħeb tagħha li allegatament wettaq l-abort ħarab mill-pajjiż u fil-qorti tinstema' l-każ kontra Nizar Gwelleg, wieħed mill-irġiel li għen fl-abort. Irrakkontat kif is-sieħeb li bjan tagħha Ashraf Ammar Margam għalilha biex imorru fil-kamra tas-sodda biex jagħmlu s-sess meta kienet diġà tqila b'tarbija. Malli daħlu niżet ħwejjiġa ġew fuqha tliet irġiel oħra li kienu libsin maskli u ngwanti u rabtuha bit-tajk libs mas-sodda. Dan waqt li ppruvaw jistorduha permezz ta' biċċa mxarba b'dak li iddeskriviet bħala alkoħol. Sa dan it-tant xelu mużika għolja biex ma jinstemax it-twerżiq waqt li rat lil Nizar li għandu passaport Ungeriż iqelbilha fil-baskett tagħha. Semet li s-sieħeb Libjan jgħidlu biex jieħu li jrid. Waqt li filmja dak kollu li kienet iseħħ, Nizar farrak pillola u ġiela toħodha waqt li beda jitfala xi pirnli fil-partijiet privati tagħha. Dan imbagħad daħħal idejh u beda jqatta' il-fetu, imbagħad beda jiġbdu bidejh. Hawn l-arus tagħha tela fuq żaqqa u beda jaqbes. Kien hawn li qien tilfet minn sensija u qamet fl-isptar Mater Dei l-ħabta tal-5:30 ta' wara nofsinhar. Irrimarkat li għarfet lil Nizar minħabba li kienet diġà tafu qabel ġara dan kollu u identifikatu mit-tpinġija tal-ittra M li għandu fuq idejh il-leminija. Meta mistoqsija x'inster ilha mill-basket, iwieġbet li naqsula l-mobile, portmoney u ċurkett tad-deb. Iktar tard rat l-istess ċurkett jintuża bħala pendent mill-akkużat f'ritratti li dan tefa' fuq Facebook ġimagħtejn wara l-inċident. Il-maġistrat ġew mifsud ikkonkluda li hemm biżżejjed evidenza biex Nizar jinżamm arrestat.